Il-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza laqgħet it-tnedija tal-programm LEAD imniedi mill-Partit Laburista. Dan hu programm maħsub biex iżid il-parteċipazzjoni tan-nisa fl-isfera politika u biex jiżdied in-numru ta' nisa kandidati fil-listi elettorali tal-istess partit. Il-Kummissjoni awgurat li l-partiti politiċi kollha f'Malta jadottaw inizjattivi immirati biex ikun hawn parteċipazzjoni tan-nisa fil-politika u qalet li lesta li tassisti fl-implementazzjoni ta' programmi u miżuri oħrajn li jfittxu li jindirizzaw dan id-deficit demokratiku. Kien il-Prim Ministru Joseph Muscat li f'konferenza ġenerali straordinarja fl-aħħar ġimgħat nieda dan il-programm li qed jitmexxa mill-membru parlamentari tal-Parlament Ewropew Miriam Dalli. Il-programm LEAD għandu lan li jassigura li sas-sena 2027 nofs il-kandidati li jikkontestaw f'isem il-Partit Laburista ikunu nisa. Biex tintlaħaq din il-mira dan il-programm ifittex li jirrekluta u joffri mentoring lil nisa li huma interessati fil-parteċipazzjoni politika. Il-Kummissjoni qalet li tikkunsidra programmi bħal dan bħala pass importanti lejn l-ugwaljanza bejn is-sessi għaliex huma bbażati fuq li jirrikonoxxu lin-nisa jesperjenzaw ostakli storiċi u strutturali biex jiksbu il-parteċipazzjoni sħiħa u ugwali fi sferi differenti, inkluż fil-politika.